Il-Bord tal-Ippjanar iddeċida li proposta ta' tiġdid ta' permess li kien ħarġ ewwel darba fl-2012 għal żvilupp fil-witt tal-Kalkara ma jibqax jikkalkula bħala tali u minflok iqis l-applikazzjoni proposta bħala waħda kompletament ġdida. L-iżvilupp li ngħata l-permess l-ewwel darba fl-2012 jipproponi l-bini ta' 88 appartament residenzjali u 93 garaxx fuq aktar minn 6,000 metru kwadru ta' għelieqi ma' ġenb il-witt il-Knisja Parrokjali tal-Kalkara. Lura fl-2009 l-Awtorità tal-Ippjanar kienet qabbel fil-prinċipju ma' tqassim taż-żona, id-densità, il-linja, l-olja tal-bini u l-massa tal-proġett. Wara inħarġ il-permess finali għall-iżvilupp fl-2012 minkejja oġġezzjoni qawwija mill-Kunsill Lokali tal-Kalkara. Fl-2018 l-istess permess kien imġeddet. Minn dakinhar l-iżviluppaturi naqsu milli jibdew ix-xogħlijiet u allura kienu obbligati li jipplikaw biex iġeddu l-permess. Fid-deċiżjoni tiegħu issa l-Bord għażel li jerġa' jevalwa l-applikazzjoni tal-Ippjanar kompletament mill-ġdid biex tkun konformi mas-sentenza riċenti tal-qorti. Għalhekk il-Bord tal-Ippjanar iddeċieda li darba qatt ma ġie sottomess avviż tal-bidu għax-xogħlijiet u ma kienx hemm impenn fuq il-post, allura l-permess ma jistax jiġi mġeddet. Is-sit jaqa' fiż-żona ta' konservazzjoni urbana tal-Kalkara u mqassam bħala żona ta' valur ta' pajsaġġ għoli tal-fortifikazzjonijiet tal-port. Din id-deċiżjoni ġabet reazzjonijiet pożittivi mill-Kunsill Lokali tal-Kalkara li sostna li s-suġġett ġie diskuss f'bosta laqgħat.